daw ir-riformi huma l-ikbar riformi li qatt affaċċat id-demokrazija tagħna. Mela, jiena l-Kummissjoni Venezia għedtilhom, jiena qabilt mal-Oppożizzjoni u jiena ħanżomm kelmti. U jiena nemmen li dik l-aħjar sistema għax il-Prim Mħallef xemm aħjar milli jien għandek il-Gvern u l-Oppożizzjoni jaqblu miegħu. Jiġifieri dan laqqas jista' jiġi kritikat għax kif intgħażel, issa mhux ma jiġix kritikat għax hekk jieħu żball għandu jiġi kritikat, però l-appoġġ huwa kbir tiegħu. Issa, taqta l-Prim Mħallef, aħna għedna ħatra, dixxilpina, tneħħija ta' membri tal-ġudikaturu. Il-politiku ma jidħol f'xejn. X'riforma minna? Kif tista' temminhom meta jiġu jgħidulna anke minn barra illi il-Prim Ministru għadu b'saħħtu ħafna. Jew il-Gvern żamm il-poteri. Żamm il-poteri neża mill-poteri kollha fejn tidħol il-ġudikatura. Neża mill-poter li l-politiku l-Parlament jiddeċidi fuq tneħħija ta' mħallef u maġistrat. Ġifieri, daw il-poteri huma wiesa u farriċin ħafna. U għamilnihom għaliex nemmnu fihom, mhux għax qaltilna biss il-Kummissjoni Venezia, qegħdin f'mument partikolari tad-demokrazija tagħna illi nħossu li għandna nagħmluhom. U għalhekk imxejna il-qudiem. Konxju li hawn nies li jgħidulek isma', imma dan huwa gvern fejn għandu trust rating ta' 70,000 vot u d-dim għalfejn tagħmilhom int. Nagħmluhom għax hemm minna fihom u hemm minna anzi li bda li qed nagħmlu nkabbru l-appoġġ tagħna għaliex min verament irid lill-pajjiż tagħna, lid-demokrazija tagħna timxi l quddiem, this is the way forward. U se nkunu fuq in-naħa tajba tal-istorja. U bħala ġudikatura daw il-passi kif qed jikkunsidrawhom fis-sens naħseb hemm konsul saret konsul. Jiena smajt kellhom jgħiduli, mhux neċessarjament nagħmel dak li jgħiduli l-Assoċjazzjoni tal-Ġudikatura. Irrid nagħmel distinzjoni ċara, il-Ġudikatura qegħdin biex tiddeċiedi l-kawżi. Il-Gvern imexxi u jippromuovi liġijiet fl-aħħar mill-aħħar għandna l-Parlament. Ġifieri hekk il-Parlament jaqbel fuq riforma, m'għandix twaqqaf għall-Ġudikatura. Jiena kemm jista' jkun nipprova nsib it-triq tal-konsens, tal-consensus building, però fl-aħħar mill-aħħar il-Gvern xorta se jagħmel dak li jemmen fih mhux biss għall-Ġudikatura għall-istituzzjonijiet demokratiċi kollha biex isaħħaħ l-istituzzjonijiet demokratiċi kollha ta' pajjiżna u naċċertak illi mhux biss bnejna relazzjoni mal-Kummissjoni Venezia qed isir xogħol importanti ħafna ukoll mal-Kummissjoni Ewropea fejn nitkellem regolarment mal-Kummissarju responsabbli mill-Ġustizzja li huwa Didier Reynders ukoll mal-Viċi President tal-Kummissjoni Vera Jourova fejn informawa b'daw l-iżviluppi u huma kuntenti li qed jaraw illi gvern ġdid għaliex minn 15 ta' jannar aħna kellna teknikament u f'sens kostituzzjonali gvern ġdid. Bnejna riformi u bnejna rapport tajjeb ma' dawn l-istituzzjonijiet importanti għal-reputazzjoni tal-pajjiżna, għal-ġid tal-poplu Malti u għal-ġikol. Ġifieri qed temmel qed jaqblu magħhom il-riformi. Ara, il-ġudikatura hemm minnhom li jaqblu magħhom, hemm minnhom li ma jaqblux. Imma ma kollox meta tgħid ma jaqblux jew forsi għall-istorja. Le, hemm punt importanti li ma jaqblux magħhom aħna xorta nemmnu bħala gvern illi triq tagħna hija l-aħjar triq. U ħankun ċar il-Gvern jiddeċiedi, il-Parlament jgħaddi l-liġijiet. Il-ġudikatura għandha r-rol tagħha napprezzah u hija imparzjali, però fl-aħħar mill-aħħar il-Gvern huwa obbligat li jara il-kwadru politiku sħiħ ta' pajjiżna u jara l-interess sħiħ ta' pajjiżna mhux biss tal-ġudikatura x'jien għandi iċ-ċittadini, jien għandi r-reputazzjoni ta' pajjiżna illi qegħdem u rrid naħseb fihom.